Eugeniu Borci. Kulħadd, anke żagħżugħ tad-dinja, jista' jinbidel u jibda jissaħħar mill-persuna ta' Ġesù. Eżempji bħal dawn għandna kemm trid. Wieħed minnhom kien il-ħaddiem żagħżugħ tat-tarzna mill-Ħamrun, Eugeniu Borci, li meta ltaqa' mal-qaddis Dun George Preka, seħħet fih bidla tal-aġeb. Aktar tard, Eugeniu Borci imwieled l-isla fl-1886 sar l-ewwel Superjur Ġenerali tas-Soċjetà tal-Mużew li waqqaf Dun George. Il-bidla sir bil-grazzja tal-Alla li taħdem fuq l-individwu li jisma' l-kelma tal-Alla u jilqaħħa f'qalbu biex tagħmel ifrott. F'żożitu, Eugeniu kien uħob ħafna l-futbol u l-ħbieb. Kien il-leader ta' sħabu li kienu jiltaqgħu f'alqa fejn il-Knisja ta' San Gejtanu, jilagħbu, jiċċajtaw u jpejpu jishom ċumnija. Meta Eugeniu Borci kellu xi 19-il sena u diġà kien jaħdem it-tarzna, iltaqa' l-ewwel darba ma' George Preka li dik il-ħabta kien għadu qed jistudja l-qassis. Borci kien qiegħed ma' sħabu f'alqa fejn il-Knisja meta Preka tallabhom sigarett u waqaf jitkellem magħhom. Poġġa bil-qiegħda ħdejhom fuq ġebla u qatt ikellimhom fuq Kristu. L-għada reġa' mar ikellimhom jew aħjar jgħallimhom fuq Alla u baqa' jagħmel dan għal ħafna ġranet. Iżda darba jirrakkonta Eugeniu Borci kif konna hemm, dar fuq u qalli nhar ħadd intu jien imorru passiġġata flimkien, ġib biċċa ħobs u xi ħaġa x'tixrob. U hekk għamilt, niftakar kont ħadd miegħi l-bibbja bl-Ingliż. Morna l-istazzjon, tħanna ġo ħalqa u bil-qiegħda fuq blata ta' siġra kont naqra mill-bibbja u Dun George joqgħod ifissirli. U din mhux darba minnija. Konna ddumu siegħu nofs satejn u ġili anki aktar, u mbagħad konna mmorru lura d-dar jiena nerġa' mmur nsib lill-sħabi. Laqgħat bħal din baqgħu jsiru kull nhar ta' ħadd. Preka ma kienx damma beda jara f'Eugeniu kwalitajiet ta' mexxej. Il-bniedem li jinbidel minn moħħ ir-rieħ isir responsabbli. Responsabilità tidher femilu fil-postijiet kollha li jkun fihom, id-dar, fit-triq fuq il-post tax-xogħol, kemm meta jkun waħdu kif ukoll fir-relazzjoni tiegħu mal-oħrajn. Jekk ikun ħaddiem bħal Eugeniu Borci, isir bniedem onest, kuxjenzjuż u mudell għal sħabu fuq il-post tax-xogħol, kemm waqt il-ħidma kif ukoll waqt il-mistrieħ. Jekk persuna tkun taħdem id-dar, issir iżjed mogħtija l-imħabba tal-familja, tiġbor u taqgħet il-membri tal-istess familja flimkien. Tkun ferħana bis-sagrifiċċji li tagħmel għall-imħabba ta' Ġesù u fuq kollox teduka l-itfal fil-fidi nisranija bil-kelma u bl-eżempju. Għal ħaddiem normali, x-xogħol huwa dmir li għandu jsir sewwa bl-onestà. Fl-istess ħin, ix-xogħol huwa parti mill-bniedem biex ikompli jsebbaħ il-ħolqien u jżid l-armonija fost il-bnedmin. Ix-xogħol kif iridu Alla huwa mezz biex wieħed jiżviluppa t-talenti tiegħu biex jibni relazzjonijiet tajba ma' sħabu u b'hekk ilkoll jimmaturaw flimkien. Huwa mezz ukoll kif wieħed jerfa' s-salib tiegħu ta' kulħum u fuq kollox jista' jkun mezz ta' qdusija u ta' salvazzjoni. Għal Eugeniu Borci ix-xogħol kien iwassal għal dan kollu tant li sħabu kienu jsejħulu l-qaddis mhux blaqam iżda b'rispett. Kien tant eżemplari li kien jispira lill-oħrajn biex jaħdmu kif imiss, bla ma jirrikorru għal kliem offensiv u bla ma jtilfu lill-oħrajn. Kien jgħin li kulħadd bla distinzjoni, iżda ferm kienu kien hemm bżonn li jikkoreġi l-isħabu għax jara l-ksur tal-liġi tal-Alla ma kienx joqgħod lura. Għalih, l-ewwel kien jiġi l-unur ta' Alla, it-tieni l-ġid tal-proxmu u t-tielet hu nnifsu, bla ma kien ifittex fejn jaqbillu. Bħala nisrani ġenwin, Eugeniu Borci fuq l-eżempju ta' San George Preka kienu kol bniedem ta' apostolat fix-xandir tal-kelma tal-Alla. Ma' żmien Eugeniu sar oratur perswasiv fil-konferenzi li kien jagħmel, kienu kol jagħti pariri spiritwali li l-min jeħtieġilhom. Bniedem li jinbidel bil-fehma li jimxi wara Kristu jsibu devot tal-Ewkaristija u tal-Quddiesa. Jsibu kol bniedem silenzjuż bla kliem żejjed fuq moħħu, umli. U ħelu ma' kulħadd, kapaċi jsofri fil-provi li jgħaddi minnhom u dejjem attent biex jara xiri tal-Alla minnu fi ċirkostanzi kollha ta' ħajtu. Eugeniu Borci bil-grazzja tal-Alla li ħadmet fih kellu dan kollu. Bħala nisrani Kattoliku konvint qatt ma kien iħalli quddiesa u tqarbina, anki b'sagrifiċċju kbir tiegħu nnifsu. Meta xi darba kien uqum ftit tard kien jibqa' sa nofsinhar ma jduq xejn la ilma u lanqas ikel. Biex jisma l-qudisa fil-ħin tal-break. Borci, li kien diabetiku, kien bniedem li jsofri fiskit
u jerfa' is-salib tiegħu ta' kuljum. Huwa kien karitattiv bħall-kbira lejn is-soċi sħabu tal-mużew, kif ukoll lejn il-poplu ġenerali li kellu bżonn għajnuna tiegħu. Eugenio Borch miet nhar 12 ta' Marzu 1967, ħames snin wara l-ħabib kbir tiegħu, Dun George Preka. Fl-1997, fellu 30 sena minn mewtu, infetħet il-kawża l-beatifikazzjoni tiegħu. Min jaqas grazzja bl-interċessjoni ta' dan l-qaddej talla, mitlub jinforma l-soċjetà tal-mużew. Fil-ħajja tagħna ta' kuljum, għandna bżonn modelli ta' ħaddiema onesti u ta' nsara ġenwini biex fuq l-eżempju tagħhom aħna stess insiru nsara ta' bil-ħaq u bekk, bħal Eugenio Borch, nistgħu nsiru wkoll dawl għal dawk ta' madwarna.